Fl-ewwel 9 xhur tal-2025 ingħataw 377 allokazzjoni ta' akkomodazzjoni soċjali. Is-sena l-oħra 550 allokazzjoni ipprovdew saqaf għal aktar minn 900 familja. F'konferenza li ddiskutiet il-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali, il-Ministru fdat b'dan id-Dekasteru Rodrik Galdes qal li f'sentejn il-Gvern se jkun investa 150 miljun euro f'dan il-qasam. Żied jgħid li tul l-2024 kien hemm aktar minn 12,300 familja li bbenefikaw minn skemi tal-Awtorità tad-Djar. Semma kif 85% tal-familji Maltin huma sidin ta' darhom, iżda wieħed aktar impenn il-Gvern biex joffri alternattivi lil dawk li ma jkwalifikawx għall-akkomodazzjoni soċjali. F'dan ir-rigward semma l-proġett ta' akkomodazzjoni affordabbli flimkien mal-Knisja li jaħseb għal 260 appartament bi prezz ta' 30% orħos minn dak tas-suq. Elenka wkoll għajnuna lill-anzjani u lil dawk vulnerabbli b'mezzi għal stairlift u liftijiet ġodda biex tiżdidilhom l-aċċessibilità fi djarhom. Dwar l-iskema nikru biex nassistu, il-Ministru qal li hawnhekk ibbenefikaw 1300 familja wara investiment ta' 38 miljun euro fl-aħħar 8 snin. Tenna r-rieda tal-Gvern biex titnaqqas il-lista ta' stennija waqt li jiżdied l-istok ta' akkomodazzjoni affordabbli permezz ta' binjiet u inizjattivi ġodda, filwaqt li jiġu mejjuna aktar familji isiru sidien ta' darhom. Intant, tlesta proġett ta' riġenerazzjoni fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali f'Raħal ġdid. Ix-xogħol li twettaq mill-Awtorità tad-Djar flimkien mal-Housing Project Solutions Limited kien jinvolvi xogħlijiet fuq il-faċċati, l-entraturi, il-partijiet komuni u s-soqfa ta' 10 blokok li jkopru total ta' 67 appartament. L-investiment għal dawn ix-xogħlijiet jammonta għal aktar minn 420,000 euro li minnu se jibbenefikaw 67 familja. Hawnhekk il-Ministru Galdes spjega li l-għan tal-proġett kien mhux biss il-ħtieġa ta' interventi strutturali u ta' manutenzjoni, iżda wkoll li jitjieb l-ambjent estetiku tal-lokal biex ir-residenti jgawdu minn spazju aktar siguru ta' kwalità. Xogħlijiet simili saru jew qed isiru f'diversi lokalitajiet, fosthom Ħaltarxin, il-Gudja, il-Mosta, Santa Luċija, il-Marsa, il-Fgura ta' Ġordni, iż-Żejtun u l-Ħamrun.